Il-Gvern Malti li kien fost il-pajjiżi li mbuttaw biex it-tariffi ta' roaming jispiċċaw laqa b'mod pożittiv il-ftehim fuq livell Ewropew li se jwassal biex isir dan mill-2017. Fl-istqarrija tas-Segretarju Parlamentari José Herrera intqal li issa ċittadini jistgħu jserħu rashom minn prezzijiet ta' komunikazzjoni li jagħmlu sens anke meta jkunu msefrin. Herrera fakkar f'ħidmet il-Gvern fuq livell Ewropew biex aktar partijiet jersqu lejn dan il-ftehim. Kruċjali f'dan kollu kienu koll il-Parlament Ewropew bil-membru parlamentari Marlene Mizzi kienet parti mit-tim ta' negozjati. Hija qalet li għamlet l-almu kollu tagħha biex ir-roaming charges jitneħħew mis-suq mill-aktar fis possibbli. Mizzi żiedet kif qatt ma kienet se taqbel mal-proposta li jinżammu tariffi għar-roaming għal ftit aktar snin minn dak propost. Snin li matulhom iċ-ċittadini kienu se jkomplu jħallsu kontijiet eċċessivi kull meta dawn jivvjaġġaw u kull darba li jkunu barra mill-pajjiż. Il-membru tal-Parlament Ewropew temmet tajt li dan il-ftehim huwa suċċess kbir għall-Unjoni Ewropea u għas-suq uniku diġitali, imma l-ewwel u qabel kollox dan huwa suċċess għaċ-ċittadini.